Il-Gvern dal fond ta' 85,000 euro li mistennija jagħti appoġġ lil laqdiet mhux governattivi li jaħdmu għal ħarsien tal-annimali. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri li jżid jgħid li l-Gvern alloka 20,000 euro aktar għal dan il-fond milli kien allokat is-sena li għaddiet. U propju permezz ta' dan il-fond 85,000 euro għal din is-sena li ġejja ser inkun qegħdin ngħinu aktar NGOs sabiex inkomplu wkoll insostnu il-politika tagħna favur il-ħarsien ta' drittijiet tal-annimali. Fl-2018, 13 il-laqda benefikaw minn dawn il-fondi u użaw dawn il-flus għan neutering, mediċini kif ukoll sosten biex tinfetaħ klinika. U semma wkoll kif flimkien ma' Segretarju Parlamentari Silvio Parnis tnieda fond ta' 120,000 euro biex il-Kunsilli Lokali jagħtu servizz għal ħarsien tal-annimali fil-komunità. Camilleri elenka kif kien dan il-Gvern li żied l-għajnuniet b'mod dirett lil dawn l-NGOs u kien dan il-Gvern li permezz tal-fond il-ġdid se jkun qed jiġi trattat il-ħarsien xira anke fil-komunitajiet. Dan fil-waqt li żdiedu wkoll il-pieni għal min jaħqar l-annimali. Is-Segretarju Parlamentari Camilleri temm jgħid il-Gvern huwa determinat li jkompli jaħdem mal-imsieħba kollha biex jitwettqu aktar proġetti u inizjattivi favur il-ħarsien tal-annimali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.